Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista fuq Net FM tkellem dwar dak li seħħ fil-qorti fl-aħħar jiem u qal li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali mhumiex jagħmlu xogħolhom. Qal li kull min għandu rwol importanti bħal dan għandu jpoġġi lil Malta u l-liġijiet tagħha l-ewwel. Dr. Grech qal il-Prim Ministru qed jattakkar lill-ġudikatura u l-ġurnalisti għaliex tilef il-kontroll tal-Partit Laburista u tal-pajjiż. Qal li l-pajjiż għandu bżonn bidla fit-tmexxija u fid-direzzjoni għaliex il-bidla bejn Joseph Muscat u Robert Abela qal ma ġabitx il-bidla meħtieġa. Qal li l-Prim Ministru attwali huwa kompromess u għalhekk ma jistax isolvi l-problemi li għaddej minnhom il-pajjiż. Qal li l-pajjiż għandu bżonn paridejn sodi fit-tmexxija u li dan jista' joffriha biss il-Partit Nazzjonalista. Żied jgħid illi minħabba dak li għaddej bħalissa fil-pajjiż, il-Partit Nazzjonalista m'għandux ċans jitkellem dwar il-proposti tiegħu għall-Ewropa u għall-lokalitajiet. Tkellem dwar il-każ ta' splużjoni żgħira li seħħet quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u qal li joffra l-appoġġ tiegħu lill-Prim Ministru. Qal li għad tiġi konferma ġara, iżda qal li għandu jiġi assigurat li dawn l-affarijiet ma jitħallewx iseħħu. Il-kap nazzjonalista temm jgħid li jaf b'ċertezza li ex-deputati Laburisti u persuni li jimmilitaw fil-Partit Laburista se jivvutaw għall-ewwel darba lill-Partit Nazzjonalista. Qal li qed issir alleanza ta' bosta persuni flimkien mal-Partit Nazzjonalista sabiex tingħata dik li ddeskriva bħala dbeżbiża lill-Gvern.